جبارتنا في مكين مولاي كلمتك مقدسة فالب وحدة لينا قد بالجسم تبنك هاي فين ملي محبة فين ميلادا متمرين تقولي امين تشفي القلوب. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Illum huwa l-anniversarju mill-mewt ta' French tal-Arp biex xieraq nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għalih. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, inti taqqat il-fidili tiegħek flimkien bil-fehmijiet kollha tagħhom u tiġborhom rieda waħda bejniethom. Għamel li l-poplu tiegħek ikun iħobb il-preċetti tiegħek u jixtieq il-ġid li inti twedu biex fost il-ħafna tibdejl ta' din id-dinja il-qlub tagħna jifqu bis-sod fejn hemm tassew il-għena. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarim il-ktib tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, il-pagani u l-Lut, flimkien mal-kapijiet tagħhom, ftehmu li jumiljaw lil Pawlu u lil Barnaba u jħaġru. Mallu saru jafu b'dan, ħarbu lejn Listra u Derbi, bliet tal-Likaonja u fl-inħawi ta' madwaru. U hemmhekk għadu jxandru l-Evanġelju. Fl-Listra kien hemm raġel bil-qiegħda, marid b'riġlejh, kien magħtub mit-twelid u qatt ma kien mexa. U sama lil Pawlu jitkellem. Dan ħares lejh sewwa, ra li kellu fidi biex ifieq u qallu bleħenoli, ieqaf fuq riġlejk. Dak qam minnu fih u beda jimxi. Ma li raw dak li jagħmel Pawlu, il-kotra tan-nies bdiet tajjed bl-irsien tal-Likaonja. L-allat niżlu fostna taħt sura ta' bnedmin u lil Barnaba sejħulu Zeus u l-Pawlu Ermi għax hu l-aktar li tkellem. Il-qassis ta' Zeus li kellu tempju tiegħu f'dejn il-belt ġieb fil-bib gniedes imżejnin bil-kuruni u flimkien mal-poplu rid joffrihomlhom sagrifiċċju. Malli semgħu b'dan, l-apposti Barnaba u Pawlu ċartu l-biesom, resqu malajr lejn il-ġemgħa u bdew jgħidu u jgħidu: ħbieb, hemm x'intom tagħmlu. Aħna wkoll bnedmin, ngħixu u nħossu bħalkom, bnedmin li ġejna nħabbrulkom l-Evanġelju biex tħallu dawn l-idoli firħa u dduru lejn Alla l-ħajr li jagħmel is-sema u l-art u l-baħar u kull ma fihom. Fl-immoddi huwa ħalla l-ġlus kollha jimxu fi triqathom. Madankollu ma naqqas li jagħti xhieda fuq innifsu bil-ġid li jagħmlilkom meta jagħtikom ix-xita mis-sema u l-frott fi żmienu u hekk ixebbakom bl-ikel u jimlilkom qalbkom blena
Imma b'dan il-kliem bil-kemm setgħu jżommu lill-poplu li ma joffrilhomx sagrifiċċju. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Mhux lilna mulej, mhux lilna, iżda lill-ismek sebbaħ. Mhux lilna mulej, mhux lilna, iżda lill-ismek sebbaħ. Mhux lilna mulej, mhux lilna, iżda lill-ismek sebbaħ. Għattibu l-fedelta tiegħek. Għaliex għandhom jgħidu l-ġnus fejn hu Alla tagħhom. Mhux lilna mulej, mhux lilna, iżda lill-ismek sebbaħ. Fis-smewiet u Alla tagħna u jagħmel kull ma jogħġbu fid-dawdeb u mal-Alla tagħhom xogħol ta' jdejn il-bliedem. Mhux lilna mulej, mhux lilna, iżda lill-ismek sebbaħ. Imberkin intom il-mulej li jagħmel is-sema u l-art. Is-smewiet huma smewiet tal-mulej, imma l-art u tal-bnedmin. Mhux lilna mulej, mhux lilna, iżda lill-ismek sebbaħ. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja, L-Siltu Santu jallimkom kollox, jgħid il-mulej, u jfakkarkom dak kollu li jettilkom. Alleluja, il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: min iżomm il-kmandamenti tiegħi u jħarishom, dak hu li jħobbni, u min jħobb lili iħobb ukoll lill-Missier u jiena wkoll inħobbu u nurih lili nnifsi. Ġuda l-ieħor mhux l-Iskarjota qal lil Ġesu: mulej, din kif inhi li inti se turi ruħek lilna u mhux lid-dinja? Ġesu jieġibu: jekk xi ħadd iħobbni, iħares kelmti, u missieri jħobbu, u aħna niġu u nagħmru għandu. Min ma jħobbnejx ma jħariex kelmti. U l-kelma li qegħdin tisimgħu mhijiex tiegħi, imma tal-Missier li bagħatni. Qedtilkom dan meta għadni magħkom, imma d-Difensur l-Ispirtu Santu li l-Missier jibgħat f'ismi jgħallimkom kollox u jfakkarkom dak kollu li jettilkom. Il-kelma tal-mulej. Qegħdin taraw, qegħdin nersqu dejjem fit-tmiem dawn l-40 jum tal-Eid li jwasslu imbagħad biex niċċelebraw fil-50 jum il-festa għażiża ta' Pentekoste. U għalhekk il-Vanġili tal-liturġija f'dawn il-jiem issa nibdew nisimgħuhom aktar ċari, jenfasizza dejjem aktar il-preżenza, il-ħidma tal-Ispirtu Santu. U hawnhekk kif rajna llum, nistgħu ngħidu li għandna żewġ punti ċentrali. L-ewwel wieħed Ġesu jagħmilha ċara li jien nobdi l-kmandamenti tiegħu, anke din il-kelma kmandament, hija ftit mhux żbaljata, imma ħafna drabi aħna nifhmuha ħażin. Għax neħduha li l-kelma kmandament ma narrid nobdija bil-fors, isa xi ħaġa ġejja minn fuq. Imma Ġesu qed jgħidilna il-kmandament tiegħi, l-invit li jien qed nagħmillek, l-istedina li jien qed nagħmillek, il-kelma tiegħi
il-qaħħa mhux għax ta' bil-fors, imma intebaħ li hija frott l-imħabba tiegħi lejk. Dan jiġri anke fil-ħajja tagħna ta' kuljum ta' fux. Jiġifieri speċjalment araw ftit il-familji li għandkom it-tfal li huma teenagers jew żgħażagħ. Ħafna drabi kemm kliem siewi tgħidulhom. Imma huma ma jobdukomx, iwarbuh. Għaliex? Għax il-mentalità tagħhom huma jirraġunaw għax inti kbira, inti antika, inti toqgħod tikmanda. Imma kieku l-kliem li tgħidilhom, il-pariri li tagħtuhom jgħid: isma' ommi għandha raġun, qed tgħid li dan il-kliem mhux biex tikmandani, imma qed tgħid li dan il-kliem għax tħobbni. Ekk ukoll il-kelma ta' Ġesu. Jien nista' ngħixha bil-biża' għax jekk ħanikser xi wieħed mill-kmandamenti ħanagħmel dnub ħaniġi kkastigat. Mela x'inhi r-relazzjoni tiegħek ma' Kristu? Isek int qed titratta mal-qorti, ma' pulizija, ma' imħallef, jekk ma tobdix ħajtek tikielek. Imma min verament jintebaħ u jidħol f'relazzjoni ma' Kristu, allura b'imħabba jibda jgħix il-kelma tiegħu. Għax naf li dik il-kelma lili tagħtini l-ħajja. Tantu hekk kif qrajna anke fl-ewwel qari, ħafna mill-mirakli li jsiru mill-apostli u anke minn Ġesu innifsu x'inhuma l-biċċa kbira. Nies li ma jistgħux jimxu, imma l-kelma tal-mulej u imxi. Meta jien nilqa il-kelma ta' Alla f'ħajti, dik il-kelma li tmexxini, tigwidani. Għalhekk għandna bżonn l-Ispirtu Santu kif jagħlaq l-Evanġelu, imma id-difensur l-Ispirtu Santu jgħallimkom kollox u ifakkarkom dak li jettilkom. Jalla aħna, igwidati mill-Ispirtu Santu, nżommu ħajja fina il-kelma ta' Ġesu. Jeħudu koll aħna rresqu it-talbiet tagħna u nitolbu l-mulej jibgħat fuqna l-Ispirtu Qaddis tiegħu. Ngħidu flimkien: ibgħat mulej l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Ibgħat mulej l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Nitolbuk mulej għall-Knisja tiegħek. Ibgħat l-Ispirtu Qaddis tiegħek fuq il-Papa Eljon 14 biex f'dan il-bidu tal-impenn tiegħu jkompli jwassal il-kelma tiegħek lill-Knisja u lid-dinja kollha. Nitolbu. Għall-adolescenti tagħna li qegħdin iħejju ruħhom biex jiġu ikkonformati bis-siġil tal-Ispirtu Santu fis-sagrament tal-Griżma, nitolbu. Għad-Diaknu Matthew Borch li nhar il-ġimgħa sejjer jirċievi is-sagrament tal-ordinazzjoni presbiterali. Għatih il-qawwa bl-Ispirtu tiegħek biex jibqa' miexi warajk u jwaslek fil-qlub ta' ħafna. Nitolbu. Għalina l-koll biex nilqgħu id-don tal-kelma ta' Kristu b'imħabba billi jinħarsu dak kollu li jgħidilna u nwettqu u nimxu skont ir-rieda tiegħu. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Għatina mulej Alla id-don tal-imħabba li tiġi mis-smieħ tal-kelma ta' ibnek Ġesu biex li ma nimmalmin mill-Ispirtu tal-verità nieħdu sem mill-istess ħajja divina bi Kristu Siedna.
Alleluia, alleluia, alleluia. Ikbarena fi qlubna u bit-tama, taħajjohran faħruk sitrepir. Alleluia, alleluia, alleluia. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi jutakom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jitlaq qudiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerta li qegħdin nagħmlulek biex issa li joġbok tnaddafna minn ħtijietna nitħejjew bħajja tajba għas-sagramenti tal-ħniena tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru bil-glorja tiegħek iżda b'ferħa akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U erret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna il-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bilena mal-qawwiet tas-sema u s-sitat tal-anġli jinżġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda itennulek għaddejs. Ismawwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ogħla tas-smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej u sanna fil-għoli tas-smewwiet. Għaddejs tas-sewwient mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa il-Jun 14, l-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Imqazza u Malla Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu.
Jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna, bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, żdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, jient li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ġisem ta' Kristu jfarrisni. Tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti s-sema u l-ard, Alla kbir mulej tal-għaloni, sultan qawwi, tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u tama ġdida. Qaddis, qawwi, tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem u
الكنيسة كلها هنينا كلك تيبا تكوني مبيرك مولاي تكوني مبيرك مولاي على دي ومبيرك لسم قديستين هللويا هللويا. tkun imbirek mulej għal dejjem. Ejjew f'dan il-moment ta' wara tqarbin, il-moment ta' skiet, imbirku lil-mulej. Imbirkuh għaliex il-kelma tiegħu hija kelma li tagħti l-ħajja. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti jiġġeddidna għal ħajja ta' dejjem bil-qawmien ta' Kristu mill-imwiet. Kattar fina l-frott tal-misteru tal-għid u imla lir-ruħna bil-qawwa tal-ikel li salvana bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Jew ngħidu tlieta Avamarijiet, npoġġu hekk f'riġlejn Omna Marija taħt il-ħarsa materna tagħha, il-morda tagħna, l-anzjani u dawk il-persuni kollha li jduru bihom. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Fil-ħlewa ta' Mejju, l-om tana Marija, o kem idoħlejju dak ismek sabie, kem toħroġ qawwija dil-kelma min qalbna bit-tama li talbna jatik l-akbar ġir. Jintlax